Aktar minn 7,000 persuna li sofrew anomaliji fil-passat se jieħdu bejniethom 12 miljun euro. Kif għar-raba sena konsekuttiva il-Gvern żamm il-wedi elettorali tiegħu li jindirizza l-ġustizzji tal-imoddi. Dan qed isir bsejħa l-applikazzjonijiet f'erba' skemi mingħand ex-membri tal-korpi, ex-ħaddiema tax-xatt u uffiċjali tal-Pulizija li daħlu uffiċjalment fis-servizz pubbliku wara s-16 ta' Jannar tal-1979. L-iskema l-ex-membri tal-korpi li sabu impjieg fis-servizz pubbliku hija marbuta ma' żmien li applikant għamel fis-servizz pubbliku minn wara li jkun ħalħatra uffiċjalment sal-ġurnata tal-irtirar. Hemm ukoll skema l-ex-membri tal-korpi li sabu impjieg fis-settur pubbliku u hija l-aktar għal membri tal-korpi li twaqfu qabel l-1979 li meta temmew l-ingaġġ tagħhom daħlu jaħdmu ma' entitajiet u korporazzjonijiet fis-settur pubbliku. Din l-iskemja disponibbli wkoll għall-ex impjegati tal-Gas Board li ġew trasferiti mal-korporazzjoni Enemalta u għal numru żgħir ta' persuni li kienu impjegati bħala apprentisti mal-Malta Electricity Board u wara marru mal-Enemalta. Minn dawn iż-żewġ skemi li qed jitħadmu mill-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali jistgħu jibbenefikaw aktar minn 4,000 persuna. It-tielet skema hija mħaddma mill-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali u hija miftuħa għal aktar minn 600 ex-ħaddiem tax-xatt. Ir-raba' skema hija mfassla mill-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi u taħseb biex isiru parti mill-ħlasijiet dovuti lill-uffiċjali tal-Pulizija fuq sara mhux imħallsa bejn Settembru tal-1993 u Diċembru tal-2009. Il-benefiċjarji f'din l-iskema ilaħqu mal-2500 u nofshom għadhom iservu u ma kienu jew għadhom fil-grad ta' kuntistabbli, surġent jew surġent maġġur. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali, Mark Musu, spjega li persuni li applikaw għal dawn l-iskemi fil-passat u għadhom eliġibbli skont it-termini tal-iskemi m'għandhomx għalfejn jerġgħu japplikaw. B'differenza mis-snin imgħoddija din is-sena dawk li diġà qegħdin jitħallsu m'għandhomx għalfejn japplikaw. Allura qed nagħmluha aktar konvenjenti għalihom din id-darba illi kemm il-darba ma kienx hemm xi bidla fiċ-ċirkostanza tagħhom m'għandhomx għalfejn japplikaw, għandhom bżonn japplikaw biss jew forsi xi applikanti ġodda li sa issa qatt ma applikaw inkella eredi ta' benefiċjarji li kienu qed jitħallsu u mietu matul din is-sena. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li fuq medda ta' 4 snin in-nefqa fuq dan il-kumpens se tkun telet għal kważi 50 miljun euro. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li b'din lotja qed jintbagħat sinjal ċar ta' gvern li verament jemmen fil-ġustizzja soċjali. Kien biss din l-amministrazzjoni dal-gvern li ħadir l-Żbriga ħadd ieħor qatt ma għamel xejn, imma aħna nemmnu li għandha ssir ġustizzja ma' kulħadd. Din is-sena ħanerġgħu nagħmlu pagamenti oħrajn illi laħqu madwar 13 miljun euro. B'għal darb'oħra żammejna kempna u għal darb'oħra urejna kemm verament nemmnu fil-ġustizzja soċjali. L-applikazzjonijiet u d-dokumenti meħtieġa għandhom jintbagħtu bil-posta jew jitwasslu fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali fil-Belt jew b'email fuq socialsecurity@gov.mt. L-applikazzjonijiet jgħalqu fil-31 ta' Lulju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.